tela għand missieru. U hawnhekk għandna paragrafu ta' importanza kbira. Għaliex kif għedna, l-iskop li Ġesu jirrakkonta din il-parabola hija biex jippreżentanna il-veru wiċċ tal-missier. Aħna ħafna drabi nifqu fuq dak il-wiċċ tal-missier tal-Antik Testament. Ninsew illi l-Iskrittura hija rivelazzjoni progressiva ta' dan il-wiċċ. Ma nistax nifhem l-Alla mill-ktieb tal-Ġenesi. Ma nistax nifhem l-Alla mill-ktieb tal-Esodu. Imma hija progressjoni, hija rivelazzjoni progressiva ta' dan il-wiċċ li aħna nistgħu narawh b'mod ċar f'Ġesu Kristu. Huwa Ġesu Kristu li wassanna għal dak il-wiċċ veru. Jekk jirid inkun naf min huwa l-missier, ma mmurx infittxu fl-ewwel paġni tal-Iskrittura, ma nfittxu fil-kliem ta' Ġesu. Fil-kliem ta' Ġesu. U hawnhekk Ġesu qed juża 5 verbi. Ma nistgħux nidħlu fid-dettall m'għandniex ħin biżżejjed. Imma iva daw il-5 verbi jiġbru f'pon il-wiċċ veru ta' dan il-missier. Kif kien għadu fil-bot? Kif kien għadu fil-bot? U fis-sens li vera kien għadu fil-bot, ma kienx għadu wasal fil-konverżjoni tiegħu. Kif kien għadu fil-bot, ixomna Alla. Meta nkunu għadna fil-bot, ma li kien xewqa li jkollna li nersqu lejh. Missieru lemħu, ħares leħ. Ma rridux nimmaġinaw li dan il-missier li kien qiegħed hemmhekk jiknes il-parapet raħ ġej lemħu. Le, il-verb li qed jintuża hija ħarsa li ma telqitu qatt lil dan iż-żgħir. Alla li baqa' jħares lejh. Anke meta kien f'qalb il-ħnieżer, imma ma setax imur jiġbru, ma setax imur jaqbdu u jieħdu miegħu għaliex. Minħabba l-libertà. Alla josserva l-libertà li tal. Alla josserva. L-libertà li tagħna torbotlu jdejh lill-Alla. Daqshekk iħobbna Alla. Lemħu, tħassru. Kemm sabiħa din, tħassru. Li Alla jitħassar. Li Alla jħobbna jħenna lina b'mod speċjali di tfisser tħassru. Kif jħobbna Alla? Xi jħoss Alla lina meta jħobbna? Jitħassarna, jiġifieri jħoss mhux minn qalbu għalina, Alla ma jħobbniex minn qalbu. Alla jħobbna mill-ġuf tiegħu. Alla jħobbna mill-ġuf tiegħu. L-ommijiet biss jistgħu jifhmu għadin. Biss. Inti t-tarbija tiegħek għadek qasrajta, la taf jekk hix sabiħa jekk hix kera. Jekk hix intelligenti jekk mhijiex. Jekk hix b'saħħitha jew marida, imma tħobba. Għaliex? Għax hija t-tarbija tiegħek. Full stop. Għalhekk biss. U l-istess, tinsewx, dan iż-żgħir li telaq meħdej il-missier qatt ma waqaf jkun iben, di importanti nifhmu anki aħna, anke meta naxquha bil-kbir, nitħamġu. Nisfiguraw ruħna, dnub jisfigurana, imma nibqgħu dejjem u li talla dan hu s-sabiħ. Kullan naħsbu le, ma nimmaġinawiex din. Id-dnub anke lill-bniedem ma waqfu qatt milli jkun li ben talla. Alla jibqa' jara dejjem u li anke jekk sfigurati, dnub jisfigurana, imma Alla jibqa' jħares lejna u jħobbna għax int ibnu bintu. U bġirja waħda ma rinxteħet fuq għonqu. Il-missirijiet fil-kultura l-udija ma jiġrux, kienu jżommu ruħhom komposti, l-ommijiet jagħmlu dan. U għalhekk l-Evanġelista tippreżentanna lill-Alla bħala om. L-om kienet tmur tiġri u tagħna u tbus. Il-missier kien jibqa' fil-bieb biex jikkoreġi lill-ibnu. Darba se ndaħlek, darba oħra ma naħfirlekx. Imma le, dan il-missier jaqbad jollil fuq il-libsa tiegħu u jiġri u jaqbes fuq. U hekk il-kelma hija din, jinxteħed fuq u qabes fuq u bisu.
U dik il-bewsa bil-lingwa oriġinali fiha x'tifhem. Min għandu l-klieb, min għandu xi kelb, jista' jifhem. Il-kelb meta jara lil sidu jaqbes fuqu u jbusu jilaqu bil-sienu. Il-verb użat hawnhekk qed jirreferi għal mod kif kelb jilqa' lil sidu wara li jkun ilu ma jarah. Din il-bewsa li qed jagħti l-missier lill-ibnu. It-tifel qallu, ftakar fil-poeżija li kellu jgħidlu, missier, ġnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. U l-missier waqfu mill-ewwel għaliex kien jaf x'ġej, x'kellu jkompli jgħid, kellu jkompli jgħid biċ-ċar ma ħallihux jgħidha, żommni bwieħed mill-avranti tiegħek ma ħallihux jgħidha. Donnu jrid jgħidlu, jekk inti ġej biex minn għalik toqgħod fid-dar tiegħi bħala għaddej l-avrant tista' terġa' tmur minn fejn ġejt. Għax jiena fid-dar tiegħi nisferħana rrid. Nisferħana, mhux imdejqa, nisferħana. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu x'ħasra hu. Dar mimlija qaddejja. Id-dar tal-missier, nistgħu ngħidu l-Knisja, mimlija qaddejja u dak il-qaddejlem u l-qaddejla u ħanisimgħu ħafna iktar qaddejja. Il-qaddejja, kollha nħossuna qaddejja sfortunatament. Ħadd ma jħossu iben, bint vera tal-missier. Iżda l-missier qal il-qaddejja tiegħu. Ġej paragrafu immens, intens, ma nistawx nitlu fid-dettal tiegħu għax għandu biex ngħidlek sens teoloġiku kbir, ma qed insemmu xi ħaġa mill-isbaħ dak illi l-missier ħajati lill-ibnu. Ħajati lill-ibnu. Ħajerġa' jtieħ dak kollu li tilef, dak kollu li tilef. Dak kollu hawnhekk Ġesu meta jirrakkonta dan il-paragrafu, se jirrakkonta dak li huwa kisbinna minn fuq is-salib. ċew il-missier seta' jagħtina dan lura kollu għaliex Ġesu eret id-dnub tagħna. Id-dnub tagħna kien jifridna minn miegħu. Fil-momenti Ġesu eret id-dnub tagħna, aħna tant kemm sirna biex ngħidlek ir-rib ta' Ġesu għax id-dnub kien jifridna għax inqeret id-dnub tagħna minn fuq is-salib, aħna sirna ħaġa waħda ma' Ġesu. Tkaħħalna miegħu tant li hu sar ir-ras tagħna u aħna l-ġisem tiegħu u dak kollu li hu ta' Kristu sar tagħna. Dak kollu li hu ta' Kristu sar tagħna. U dan li qed jagħtih lura mhux biss id-dinjità tal-bidu, imma tagħna dinjità ogħla permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu kisbinna dinjità ogħla, mhux biss irkuprajna d-dinjità li tlifna tal-bidu, imma tagħna dinjità ogħla. Jekk aħna tlifna fil-bidu id-dinjità li nkunu uliet naturali tal-missier, Ġesu tagħna lura li nkunu uliet adottivi tal-Alla. Daħħalna fil-familja tat-Trinità li qabel ma kinux igawdu minna l-ewwel ġenituri tagħna, l-ewwel bnedmin. U allura iva, tagħna d-dinjità ħafna ogħla, mhux biss reġa' tagħna dak li tlifna imma jagħtina xi ħaġa ħafna iktar għolja. Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa jew l-ewwel libsa għal xi qed jagħmel riferiment għall-libsa tal-mamudija. Għall-libsa tal-mamudija, dik il-libsa illi Ġesu ħalla taħt is-salib meta reżżawh u xtella fuq is-salib, x'libes fuq is-salib il-libsa sfigurata tagħna. Libsulu ċ-ċurkett tagħna l-awtorità, is-sandli f'riġlejh fakkarni li maħniex skjavi, xtrana maħna skjavi ta' ħadd laqqas tax-xitana. Ħallas b'dem prezzjuż għalina. U da kollu fejn akkwistawh, fejn verament nakkwistawh, dan din il-libsa sabiħa, dan iċ-ċurkett, dan is-sandli fis-sagrament tal-Ewkaristija. Fejn insibuh miktub is-sagrament tal-Ewkaristija? Fejn jagħmel riferiment? Ġibu l-oġol li msemmen tas-sagrifiċċju, l-oġol li jikol il-qamħ. U waqtluh, ħaraw ftit jekk fil-klim ta' Ġesu ma nħossux riferiment għall-Ewkaristija. Ħaniklu nagħmlu festa, x'nagħmlu fl-Ewkaristija? Għax dan ibni kien mejjet u reġa' qamx, aħna x'tinfakru fil-Ewkaristija jekk mhux dan ibnu kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab u għamlu festa. Fl-Ewkaristija aħna iva
nirċivu b'mod konkret din id-dinjità kollha li fl-Ewkaristija tassew insiru ħaġa waħda ma' Kristu, hemmhekk tassew u jkun ir-ras tagħna waħna